In-negozji żaru medji l-SMEs qed ifittxu dejjem aktar bilanċ aħjar bejn it-tkabbir ekonomiku, is-servizz li jingħata lill-pubbliku u fl-attività tagħhom b'mod ġenerali. Dan joħroġ minn rapport ġdid ippubblikat mill-Kamra tal-SMEs f'kollaborazzjoni mal-Misko. 36% tal-SMEs li wieġbu għad-domandi tal-Kamra tal-SMEs qalu li Malta mexja fid-direzzjoni tajba filwaqt li 64% qalu le. Dawk li ma qablux semmew il-kwalità tal-ħajja, l-ippjanar dwar l-infrastruttura u dak nazzjonali u l-għoli tal-ħajja. Ħareġ ukoll li tħassib dwar in-nuqqas ta' ħaddiema indikat bħala l-akbar sfida l-SMEs naqas ftit. Ir-riżulta iżda li din għadha l-ikbar diffikultà għal kważi 4 minn kull 10 negozji. L-SMEs li qalu tagħhom indikaw dik li sejħu kompetizzjoni inġusta bħala t-tieni l-aktar ta' tħassib għalihom. Hawnhekk l-SMEs li ġew intervistati innutaw nuqqas ta' infurzar. Kważi kwart ta' dawk li wieġbu qalu wkoll li n-negozji li mhux josservaw il-liġijiet u r-regolamenti qed igawdu minn vantaġġ kompetittiv inġust. Mal-isfidi ewlenin għall-SMEs Maltin u Għawċin isegwu li proċessar tal-applikazzjonijiet tal-viża ta' ċittadini minn pajjiżi terzi, il-ħiliet u l-inflazzjoni. L-SMEs indikaw iż-żieda fil-popolazzjoni bħala l-aktar kwistjoni li l-Gvern għandu jieħu azzjoni dwarha. Aktar minn nofs in-negozji qalu li għadhom ma jafux jekk minn hawn sena oħra u se jagħmlu xi tip ta' investiment. Filwaqt li madwar negozju minn kull 5 qalu li jemmnu li dak ta' issa u l-mument opportun biex jagħmlu investimenti ġodda. Mir-rapport ħareġ ukoll tnaqqis sostanzjali fit-tħassib tal-SMEs dwar l-ispejjeż marbuta ma' trasport u l-qagħda internazzjonali. Apparti dan, għalkemm l-SMEs għadhom iqisuhom bħala kwistjonijiet importanti, naqas it-tħassib tan-negozji żaru medji dwar il-governanza tajba, l-inflazzjoni u l-korruzzjoni.